Fisem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidina Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun ma'kom il-koll. Ġbarna unek aħna l-mistiedna għal din l-ikla tal-mulej, l-ikla tal-ħajja. Jew fil-waqt li narfu n-nuqqasijiet tagħna, eżies nitolbu maħfra għal ħtijietna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Glorja lill-Alla fil-għoli ta' smewiet u paċi fl-art lill-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġieħ. Nroddu lek ħajr għal-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej ben waħdini Ġesu Kristu. Mulej ftalla bin il-Missier. Inti tneħħi d-nubiet tad-dinja ħen għalina. Inti tneħħi d-nubiet tad-dinja il-qajt tal-tana. Inti li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħen għalina. Għaliex inti waħdek għaddejs. Int waħdek mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu ma l-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Kif namlu kull nar ta' Sibt nofru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa għal benefatturi ta' dan is-santwarju ħajjin u mejtin u għal dawk il-persuni li jtalbuna biex nitolbu għalihom jew poġġew it-talbit tagħhom matul din il-ġimgħa f'riġlejn Omna Marija. Nitolbu. U Alla ħanin li tista' kollox, fit-tiba tiegħek biet minna kull awġ biex inkunu ħielsa fir-ruħ u l-ġisem u naqdu bla xkiel ta' xejn. Bibnek Ġesu Kristu Sidina li hu Alla u li miegħek jgħix u jsaltal flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mit-tieni ktieb tal-Makabej. F'dak iż-żmien qabdu 7 taħwa u l-ommhom u s-sultan beda biex jisforzawhom bid-daqqiet tas-swat u tan-nerv biex jieklu l-laħam tal-majjal li ma jiswix. Wieħed minnhom beda jitkellem f'isem l-oħrajn u qal: X'int tfittex tistaqsi u trid taf minna? Aħna lesti mmutu, imma maħniex lesti nikstru liġijiet ta' missirijietna. U t-tieni wieħed kif kien fl-aħħar nifs qallu: Int bniedem mill-ar, int se ċaħħadna mill-ħajja ta' issa, imma s-sultan tad-dinja għad iqajjimna għal ħajja ta' dejjem, lilna li se mmutu għal liġijiet tiegħu. Imbagħad wara dan bdew jittorturaw it-tielet wieħed. U malli talbuh ħareġ minnu fih il-sienu u bla biża ta' xejn mitt ideh u ta' qalbini li kien jgħajjat: Mis-sema ksibthom dawn u għal-liġijiet tiegħu jien nistmerrhom għax min għandu nittama li għad nerġa' niksibhom. Saħansitra is-sultan u dawk ta' madwaru staġbu bil-qawwa ta' dan iż-żagħżugħ kif l-uġigħ ma kien jqisu xejn. Meta mid-dan bdew jittorturaw u jbiċċru ir-raba' wieħed bl-istess mod. Meta wasal fl-aħħar qal: Aħjar li wieħed imut bidejn il-bnedmin meta jkollu t-tama mingħand Alla li għad iqajmu mill-ġdid. Imma għalik m'hemmx għawmin għal-ħajja, il-kelma tal-mulej. Ngħidu flimkien: Meta nqum nitenna bid-dera tiegħek, meta nqum nitenna bid-dera tiegħek. Isma' mulej il-kawża ġusta tiegħi, il-qalajta tiegħi, għati widen għat-talb tiegħi, bla huma xoftejja,
meta nqum nitenna bid-dera tiegħek. Il-mixi tiegħi żammejt fit-triqatek, qatt ma qotru riġlejja. Insejjaħlek għax int tweġibni u Alla. Ressa u dintek lejja isma' klimi, meta nqum nitenna bid-dera tiegħek. Għaddel ta' ġwenħajk kenninni, jien fil-ħaq qatt nara l-wiċċek, meta nqum nitenna bid-dera tiegħek, meta nqum nitenna bid-dera tiegħek. It-tieni qari mit-tieni jittra ta' San Pawl Apostlu lit-Tessalonkin. Ħuti, Sidna Ġesu Kristu stess ta' u Alla missierna li ħabna u tagħna l-kuraġġ ta' dejjem u t-tama sħiħa bil-grazzja iqawwilkom qalbkom u jisaħħaħkom f'kull emil u kelma tajba. Mill-bqija, ħuti, itolbu għalina biex il-kelma tal-mulej tiġri il-ġirja tagħha u tkun mill-quwa bil-ġieħ bħalma ġara fostkom. Itolbu biex inkunu meħlusa minn nies ħżiena u bla liġi, għax mhux kulħadd għandu l-fidi, iżda l-mulej u fidil u iwettaqkom u jħariskom mill-ħażin. Aħna żguri minnkom fil-mulej, jiġifieri li intom qegħdin tagħmlu u qed tagħmlu dak li ornajnilkom. Jalla l-mulej iwassal li qlubkom għall-imħabba ta' Alla u s-sabar ta' Kristu. Il-kelma tal-mulej. Inqumu bil-wieqfa. Alleluja. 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 Ġesu Kristu, il-kbir fost il-mejtin, lilu l-glorja u s-seta għal dejjem ta' dejjem. Alleluja. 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 Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien resqu fuqu xi wħud mis-Saġġudej, dawk li jiġħdu il-qawmien mill-imwiet u staqsewh: Mgħallem, Mosè ħallilna miktub, jekk wieħed imut luħuh miż-żewweġ u dan ikun bla tfal, dak ikollu jiżżewweġ l-armla biex inissel uliet għal ħuh. Issa jkun hemm seba' taħwa u l-kbir iżżewweġ u miet bla tfal, it-tieni wieħed imbagħad u t-tielet f'kelma waħda s-seba' li kienu ħadu l-armla u mietu bla ma ħallew tfal. Fl-aħħar mietet il-mara wkoll. Issa din fil-qawmien tal-imwiet mart min minnhom tkun, għax is-seba' kienu żżewġuha. Weġibhom Ġesu: il-bnedmin f'din id-dinja jiżżewġu u jżewġu, imma dawk li jkun jistħoq ilhom jgħaddu għad-dinja oħra u jqumu mill-imwiet, dawn la jiżżewġu lanqas iżewġu, għax anqas jistgħu imutu iżjed, għaliex ikunu bħall-anġli u huma uliet Alla la darba qamu mill-imwiet. U li l-mejtin iqumu, Mosè ukoll urjeh fir-rakkont tax-xitla tal-għollieq, għax lill-mulej isejjaħlu Alla ta' Abram, Alla ta' Iżak u Alla ta' Ġakob. Issa hu mhuwiex Alla tal-mejtin, iżda tal-ħajjin, għax għalih kulħadd jgħix. Il-kelma tal-mulej. Għal qari. U l-kelma tal-mulej illum il-kol kemm aħna weġibna b'dik l-istess ċertezza li kellhom f'qalbhom
dawn is-7 tfal martri il-Makkabejn, it-tfal meħuda mill-ktieb tal-Makkabejn. U x'jistqarru dawn quddiem l-imperatur li ħadilhom ħajjithom? F'kelma waħda jistqarru ħaġa waħda. Dak li jiena u intedna meta nqum nitenna bid-dera tal-mulej, bid-dera tiegħek. Temmnu inti dan? Din hi l-mistoqsija eżies. Il-Vanġelu tal-lum jitkellem u jippreżentalna nies is-Saduċej u r-rif tal-liġi li ma kienux jemmnu fil-qawmien mill-imwiet. U biex kważi jwaqqgħu għaċċajt lil Ġesu jivvintaw din il-parabola ta' armla li żewġet 7 irġiel. Issa, mart min ħatkun, għax kollha ħaduha bżaqgħu b'martom. U Ġesu jirrispondihom bl-Iskrittura stess, eżies. Ġesu jirrispondihom u jgħidilhom f'din id-dinja jiżewġu u jiżżewġu. F'din id-dinja il-bniedem tad-dinja għalih id-dinja huwa dawn l-4 ijiem li ngħixu hawn, imbagħad jispiċċa kollox. Nsemmuha l-frażi ħadd ma maru ġien. Nisimgħu l-frażi gawdej dal-4 ijiem, imbagħad jispiċċa kollox. U Ġesu qed jgħidilhom intom tirraġunaw b'dik il-mentalità. Bil-mentalità li jien biex ngħix irrid inħallil xi ħadd warajja. Irrid innissel lill-uliet għaliex l-uliet huma l-garanzija ta' dak li jiena kont darba. Imma kulħadd jispiċċa. Kif jirrispondi Ġesu? Ġesu jgħidilhom fid-dinja l-oħra la jistgħu imutu iżjed għaliex ikunu bħall-anġli. Għaliex? Għax waqt li aħna ġejna neżistu frott l-imħabba ta' 2 min nies kif jirraġuna kulħadd bioloġikament, l-anġli irċivew il-ħajja minn Alla. U allura fihom hemm l-opra ta' Alla li qegħdin jgħixu miegħu. U kif ikompli? U jgħidilhom ftakru ftit jikkwotalhom il-ktieb tad-Deuteronomju li għalihom kien ktieb qaddejs u x'jgħidilhom? Jgħidilhom ftakru li Mosè ukoll urjeh dan. Meta qal jiena l-mulej sejjaħlu Alla ta' Abram, Alla ta' Iżak, Alla ta' Ġakob. Għaliex jagħmel dan? Għaliex fl-antik, anke fi żmien Ġesu u anke ħafna qabel, in-nazzjonijiet kulħadd kien ikollu l-Alla tiegħu. Hekk pereżempju fenna fien l-Alla tal-Eġizzjani, Amon, li kien imsejjaħ għal-belt fejn imuh. Alla ta' Ben-Dadaħt kien l-Alla ta' Damasku. Kull nazzjon kien joħloq l-Alla tiegħu u jisemmih għal-belt tiegħu. Imma hawnhekk Ġesu ma jgħidlux Alla ta' Iżrael. X'jgħidlu? Alla ta' Abram, Alla ta' Iżak, Alla ta' Ġakob. Alla li daħal f'relazzjoni, ikkomunika, tkellem, daħal f'rapport ta' mħabba ma' Abram, ma' Iżak, ma' Ġakob.
Alla li jidħol f'rapport mal-persuna. Mhijiex il-persuna li tivvinta l-Alla, imma huwa Alla li juru ruħu lill-bniedem. Hawn qiegħda eżjes id-differenza. Aħna eżjes m'għandniex fina, ma rċivejniex fina il-ħajja naturali, il-ħajja bioloġika li twassal biss sal-qabar. Imma aħna irċivejna in-nifs ta' Alla fina. Dak in-nifs ta' Alla li lilna għax tħalt jien f'rapport miegħu nemmen li Alla huwa mħabba u allura li mħabba ta' bejnietna ma tispiċċa qatt. Lanqas il-mewt ma tista' teqret l-imħabba ta' Alla lejn il-bniedem. Ma tista' tkisser din ir-relazzjoni. U hawnhekk huwa l-iskop ta' dawn l-4 ijiem tagħna hawnhekk eżjes. Li dawn il-jiem ikunu għalina jiem fejn jien nikber u nintebaħ u indoq bl-imħabba li Alla għandu lejja u nitgħallem inħobbu. Kemm hija sabiħa dik il-frażi kif jispiċċa l-Vanġelu tal-lum. Issa Alla mhuwiex Alla tal-mejtin, iżda tal-ħajjin, għaliex għalih kulħadd jgħix. Alla tagħna mhuwiex Alla li jqajjem il-mejtin, imma huwa Alla li qajjem lil dawk li huma ħajjin. Hawn hi d-differenza. Għaliex in-nisrani minu mimli balla ma jmutx imma jorqod. Mhux ta' bxejn anke il-kelma ċimiterju huwa il-post tsuntier, il-post tal-bistrieħ. Fejn dawk li marru qabilna mhumiex mejtin imma qegħdin jistrieħu fis-sliem tal-mulej. Nistgħu noqogħdu nagħmlu 1000 filosofija u 1000 argument. Jekk jien inħalli l-kelma tal-Alla tidħol f'qalbi, allura hemmhekk ħanintebaħ li fija hemm il-ħajja. Imma jekk jien il-kelma tal-Alla ma nagħtix widen għalija, allura bil-fors ħanirraġuna bl-argumenti ta' bniedem li hu magħmul biss mit-trab tal-art u xejn iżjed. Aħna l-kol tammidna fi Kristu. Dejni l-Ewkaristija. Min jiekol ġismi jgħix għal dejjem. Min jingħaqad miegħi ħadd u xejn mu ħajjifirdu. Min jingħaqad ma' Kristu lanqas il-mewt m'għandha poter fuq Kristu. Kristu għalhekk qam u rebaħ biex il-mewt ma terbaħx fuqna. Jewħud jeżies inresqu u nġeddu l-fidi tagħna f'dan Alla li huwa mħabba, li jrid li aħna ngħixu fih. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-Missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidherx. U f'Mulej wieħed Ġesu Kristu iben waħdini ta' Alla, imnissel mill-Missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-Missier u bih sar kollox. Niżel mismewwiet għalina l-bnedmin u għall-fidwa tagħna u ħal ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuh għalina, bata taħt Ponzu Pilatu, miet u difnuh,
Fit-tielet jum qam minn bejn imwiet skont il-kotba mqazza u tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-missier u għandu jerġi' bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix smiem u fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej minn missier u mill-liben li huma qihom imweġġaħ flimkien mal-missier u mal-liben u li tkellem fehom il-profeti fi knisja waħda qaddisa kattolika apostolika nistqar ma'mudija waħda għal maħfra tad-dnubiet nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Ħuti eżies Alla tagħna u Alla tal-ħajjin u mhux tal-mejtin. Fil-waqt li jinresqulu it-talbiet tagħna b'fiduċja ejjew aħna lkoll illum inġeddu fih il-fidi tagħna u ngħidulu mulej int il-ħajja tagħna, mulej int il-ħajja tagħna. Nitolbu sabiex il-Knisja tkompli twassal il-kelma tal-Vanġelu li hija kelma ta' tama u tagħti il-ħajja. Nitolbu għal-kapijiet tal-pajjiżi sabiex jgħinu lill-bniedem jgħix fil-paċi u jiddefendu il-ħajja umana. Nitolbu għar-romol u l-anzjani sabiex isibu faraġ u għajnuna meħtieġa fil-problemi tal-ħajja l-aktar dik tas-solitudni. Nitolbu minn dan is-santwarju għażiż tal-Madonna ta' Pinu għamel li l-familji tagħna iħossu fuqhom l-imħabba tiegħek u jikbru fl-imħabba dejjema tagħhom lejn xulxin u jkunu ejjun tal-ħajja. Nitolbu fiskiet inresqu it-talbiet tagħna. U Alla missier u awtur tal-ħajja vera għamel li l-kelma ta' ilmnek tinżel fi qlubna u tqawwina bit-tama fil-qawmien int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Ħares bislim mulej lejn is-sagrifiċċju li sejrin nofrulek biex naqilgħu btieba qaddisa l-frott tal-passjoni ta' ibnek li qegħdin inġeddu f'dan is-sagrament bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom. Nerfu qlubna il fuq niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Fik aħna ngħixu u nitħarku, fik aħna ta' kuljum inħossu fuqna t-tieba tiegħek. U sa minn issa waqt li għadna f'dan il-ġisem, inti tajtna ir-ran tal-ħajja ta' dejjem. Għaliex aħna għandna l-ewwel frott tal-Ispirtu li bih qajjimt lil Ġesu mill-imwiet u bih nittamaw li nibqgħu ingawdu għal dejjem il-ġid li ksibna bil-misteru tal-għid. Għalhekk inroddulek ħajr u flimkien mal-anġli inxandru l-kobor tiegħek waqt li bla qiegħda intennulek. Għaddejs. Għaddejs. Mulej Alla tal-eżerċiti.
Għaddis tassew intu mulej inti lajn ta' kull qdusija. Għaddis għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tijek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Siedina Ġesu Kristu. Li meta kien sejnata biex mirraj xibati ħajl ħobs, radd il-ħajr qasam tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara li klaħa l-kalċi, reġa' radd il-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċ ta' demmi tal-patt ġdejt li jibqa' l-dejjem. Id-dem li jxirrita għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi, inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennew sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt qawmien ta' Siedina Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u inroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Mitċo kontana nitolbu l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej, fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqattrom Malla Marija ma' San Ġusepp l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek għala missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti tismawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritien kif is-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina illum, aħfrilna dnubietna, bħalma naħfru lil minu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrid iżdeħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-Apostli tiegħek inħallilkom is-sliem nagħtikom is-sliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija s-sliem u laqda li jien trid fija, int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina il-paċi.
danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi id-dnubiet tad-dinja, ħen dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Ejjew tifiskiet ta' qalbna naduraw u nġeddu il-fidi tagħna fi Kristu li huwa l-qawmien u l-ħajja. Għalhekk irċivejnieh it-qarbejn biex nirċievu minn għandu il-ħajja tiegħu.
Nitolbu. Inroddu lek ħajr mulej, għad qarbina imqat salibija saħħaħtna. Bħalma mlejtna b'din il-qawwa tas-sema, ekku kol fit-tieba tiegħek, għatina lill-Ispirtu Qaddis tiegħek biex tibqa' fina sal-aħħar il-grazzja ta' ħajja sinċira bi Kristus Jedna. Namlikom xi avviżi, nħeġġiġkom biex għada minu f'saħħtu għada il-ħadd imur jagħti id-demm il-berġa tax-Xewkija bejn it-8 u s-sija ta' wara nofsinhar. Sintendi tinsewx tieħdu magħkom il-karta tal-identità. Fis-seminarju nhar is-Sibt 12 ta' Novembru sejra ssir l-ikla annwali ta' San Martin. Din issir biex hekk ngħinu l-seminarju ikompli jifforma is-saċerdoti ta' għada. Din tibda fis-7 ta' filgħaxija. Il-biljetti jistgħu jinkisbu mis-seminarju stess. Il-prezz tal-kbar huwa 22 euro, għat-tfal 8 euro. Fil-jiem il-ġejjin ukoll l-oratorju ta' Don Bosco se jiritella il-musical My Fair Lady. Kant show mimli kant, mużika u sfin. Dan se jittella fl-oratorju is-Sibt 12 ta' Novembru fis-7:30, il-Ħadd 13 ta' Novembru fis-2 ta' wara nofsinhar u s-Sibt ta' wara fis-7:30 u il-Ħadd 20 ta' Novembru. Il-booking huwa ġa miftuħ. Nixtiequ ninformawkom li mill-bidu tas-sena l-ġdida minn Jannar li ġej il-magħmudijiet ta' trabi f'dan is-santwarju se jibdew isiru f'ċelebrazzjoni flimkien tal-familji li għandhom it-trabi. Il-magħmudija għalhekk ta' Jannar sejra issir iċ-ċelebrazzjoni tal-magħmudija nhar is-Sibt 11 ta' Jannar fil-4 ta' filgħaxija. Dawk kollha li jixtiequ jagħmlu it-tarbija tagħhom huma mitluba li jagħmlu il-booking fis-santwarju. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.